52% huma nies li huma Maltin, l-oħrajn huma nies li huma barranin. Ġifieri din ir-riċerka differenti minn dak li aħna konna qegħdin ngħidu qabel bħala YMCA, aħna l-YMCA l-maġġor parti tan-nies huma nies li huma barranin li jkunu qegħdin għandna. Però meta kollettivament taqbad in-nies kollha li huma homeless, hemmhekk qegħdin naraw li l-Maltin in-numru huwa ikbar minn dak li huma barranin. Din is-sitwazzjoni f'pajjiżna ta' persuni li għal xi raġuni jew oħra ma jaffordjawx li mqar ikollhom kamra waħda fejn jgħixu. Fil-fatt, il-kap eżekuttiv tal-YMCA, Anthony Camilleri, qal li rapport li sar fl-aħħar xhur juri li fost dawk li jinsabu fix-shelters hemm kemm adulti u anke tfal. Fix-shelters hemm 178 u xekk. Fix-shelters bħala riċerka uriet li hemm 178 persuna li huma adulti, però magħhom hemm ukoll 58 tfal li qed jgħixu magħhom, li hija xi ħaġa li kienet inkredibbli għalina. Ma stennejniex illi hemm dan l-ammont kbir ta' tfal illi il-medja ta' età tagħhom hija 5.7, jiġifieri qed nitkellmu tfal żgħar ta' 5 snin illi qegħdin jgħixu 58 tifel u tifla li qegħdin jgħixu f'shelter. Waqt intervista fil-programm NetLife, Anthony Camilleri qal li tfal huma fost dawk l-iktar affettwati minn sitwazzjonijiet ta' dan it-tip. Qegħdin jgħixu f'ambjent li mhux id-dar tagħhom, m'għandhomx il-kamra tagħhom, iridu jixxerjaw ma' ħadd ieħor, jiġifieri l-ambjent huwa differenti għaliex meta inti tkun f'shelter ħadd intaqa' ma' kollox, ħadd intaqa' ma' kulħadd. Ġifieri hija sitwazzjoni kiefra. Dan ir-rapport juri biss ir-realtà żgħira ta' dak li hawn f'Malta. Hekk kif dan l-istudju jilħaq biss dawk li fittxew l-għajnuna u ftit isemmi lil dawk li jgħixu fit-triq. Camilleri kompla jispjega li huma tlieta l-ikbar fatturi ta' dawk li jispiċċaw ifittxu l-għajnuna. L-iktar problema illi twassal lill-persuna li jispiċċa bla saqa fuq rasu hija l-problema finanzjarja. Ġifieri hija xi ħaġa li aħna rajnija matul l-aħħar ngħidu 3 snin ħalli ma mmurx ħafna lura, ma dejjem kienet problema at the top. Warajja imbagħad xi ħaġa ġdida li ma konniex qegħdin nistennew hija s-saħħa mentali. Ġifieri s-saħħa mentali hija xi ħaġa wkoll illi twassal lill-persuna li tispiċċa bla saqa fuq rasu. Imbagħad il-vjolenza domestika. Il-YMCA joffru programm speċjalizzat biex jgħinu lil min ikun qed joħroġ mit-trawma u jerġa' jiġi fuq saqaj. Iżda sfortunatament il-problema tolori tal-ħajja mitejn lil ħadd. Fil-fatt, l-aħħar riċerka li saret minn Caritas turi li xirja tipika ta' familja t'4 persuni żdiedet b'18% fl-aħħar sentejn, filwaqt li l-mediċini żdiedu b'16%. U s-sitwazzjoni għall-anzjani mhix xejn aħjar, hekk kif il-kont ta' xirja l-koppja anzjana żdied b'25%. B'numru kbir ta' NGOs qed jappellaw lill-Gvern biex jaġixxi minnu fih biex jagħti l-għajnuna meħtieġa lil dawk l-iktar li għandhom bżonn.